Antonello bella jsalmilkom u jagħtikom merħba l-programm numru 139 mis-sensiela botta u risposta. Nistidnukom biex għal din is-sija li ġejja tibqgħu magħna il għaliex illum għandna programm differenti minn dak tas-soltu għaliex ser nkunu qegħdin niddiskutu il-kampjonat dinji tal-Formula 1, is-sitwazzjoni wara l-ewwel ħanejdu hekk 4 tiġrijiet u 2 sprint li kellna nagħmlu naqra analiżi żgħira tas-sitwazzjoni għal daqstant inneġġukom biex tibqgħu magħna din is-sija. Infakkurkom ukoll li qegħdin live għal daqstant kull min jixtieq jintervjeni fil-programm tagħna jista' jagħmel dan billi jidħol fid-diskussjoni permezz tas-sezzjoni tal-kummenti li għandna miftuħa għalikom is-segwaġġ tal-Kamra Sportiva. Mela qabel xejn illum nibda billi nintroduċi ħansejħulu hekk il-mistieden residenti tal-programm tal-lejla, membru tad-Dipartiment tal-Formula 1, membru wkoll tal-Bord tal-Paġna, Wayne Mikallef, insellimlek Wayne. Sellimlek Antonello, sellim l-istegwaċi tjerona bħalissa wkoll. Illum kemm xejn episodi differenti milli imdorrijin, mhux qed Formula predicted id-darba fuq botta risposta. Grazzi tal-invit, Antonello. Tajjeb ħafna u wkoll bi pjaċir magħna llum nilqgħu żewġ mistednin oħra għandna lil Duncan Sant mill-Iskuderija Ferrari Club Birżebbuġa u għandna lil David Sejkel, supporter ta' Hamilton, supporter tal-Mercedes illi llum ukoll ser nkunu qegħdin flimkien niddiskutu dak kollu li rajna s'issa fil-fejn jidħol F1 2026. Biss qabel ma nibdew ejja ħalli flimkien anke bl-għajnuna tal-grafika nagħtu naqra ħarsa lejn il-żewġ klassifiċi li għandna bħalissa. Nibdew minn dik tal-sewwieqa wara l-Grand Prix ta' Miami. Andrea Kimi Antonelli 100, George Russell 80, Charles Leclerc 59, Lando Norris u Sir Lewis Hamilton 51, Oscar Piastri 43, Max Verstappen 26, Oliver Berman 17, Pierre Gasly 16, Liam Lawson 10, Franco Colapinto 7, Arvid Lindblad, Isaac Hadjar u Carlos Sainz 4, Gabriel Bortoleto u Esteban Ocon Gabriel Bortoleto b'żewġ punti hemmhekk, Esteban Ocon u Alexander Albon għandhom punt kull wieħed. Klassifika tal-kostrutturi Mercedes 180, Ferrari 110, McLaren 94, Red Bull 30, Alpine 23, Haas 18, Racing Bulls 14, Williams 5, Audi 2, Cadillac u Aston Martin xejn. Mela, Wayne, ħalli forsi nibdew nitkellmu naqra nagħmlu naqra introduzzjoni ġenerali ta' dan il-kampjonat. Sissa kellna konfermi u kellna s-sorpriżi. Nibdew introduzzjoni ġenerali ħalli mbagħad nibdew nitlu fit-temi individwali as we go matul din is-sija li għandna flimkien. Naħseb meta jkollok regulation change kbira bħal di, ħatkun interessanti tara kif il-kampjonat ħajżvolġi. Nemmen li dawn regulations ġabu kemm pożittivi kif ukoll negattivi li ħanaraw jitara l-qoddim. Forsi kemm xejn malajr indur negattivi u pożittivi naħseb li nibda bin-negattiv ma neħles min-negattiv. Il-50-50 power distribution bejn elettriku u petrol kienet deċiżjoni kontroversjali minn naħa tal-FIA u nemmen li għatem xi tranġa fejn jidħol dan l-aspett għal fatt li ħafna drabi qed naraw il-karozzi qed jaslu lejn il-braking zone u jkunu diġà qed naqsu l-speed, jiġifieri ma naħsibx li hija ħaġa sabiħa li tara fil-Formula 1 din. Però biex ngħid kollox naħseb li li dawn ir-regulations għenu biex ikollna tliela b'aktar overtakes. Bħalma ġimgħa li għaddiet pereżempju ġewwa Miami, naħseb jew għandhom mill-iktar traffic batuti fejn jitlu wheel to wheel racing, però xorta waħda minħabba dawn regulations rajna taliqa tajba.
Fejn jidħol il-kampjonat naħseb kienet mistennija naraw il-Mercedes fil-qoċċetta ta' klassifika u bħala protagonisti, però bil-kull mod jidher li hemm xi timijiet ġejjin biex jispidawhom. Tajjeb, introduzzjoni interessanti fejn il-qatna nistgħu ngħidu hekk ħafna fatturi. Ejja ħalli nibdew nidħlu però ħansejħulu hekk team minn dawk illi se niddiskutu wkoll b'mod prinċipali. Mela, Mercedes inevitabilment ħanibdew bit-tim illi konna qed nistennew li ħajkun minn ta' quddiem. David, ħanibda bik l-ewwel nett, bad nieħu wkoll round minn kulħadd ovvjament qegħdin diskussjoni tiddejqux kulħadd jgħid tiegħu. L-għet nsellimlek David u merħba fil-Kamra Sportiva. Mela, is-sitwazzjoni fil-Mercedes stennejna li ħajkunu minn ta' quddiem, imma forsi ma stennejniex illi minn 4 tiġrijiet Antonelli se jieħu 3. X'taħseb David? Mela, David ma nafx hekk intix qed tismana jidher li hemm xi problemi fil-konnessjoni. Forsi ħanibdew bik dan kien. Issa il-David nilħu niġbruh. Mela, dan kien, fidejk. Iva, merħba l ħaġa Antonello, grazzi tal-istedina. Li tara l-Antonelli jirbaħ 3 minn 4 titliela, żgur li kienet xi ħaġa li ftit nies setgħu jimmaġinaw li ħad tiġri. Fosthom Russell niftakru sew kif bdiet l-ewwel tellieqa fl-Awstralja kien diġà kważi għamilha fatta illi hu ħajkun il-first driver u d-diva tal-Mercedes biex imbagħad Antonelli ġabu f'postu malajr bil-tliela qatt vera immens tajbin li għamel illi ftit kif għandna ftit nies setgħu jimmaġinaw illi ħajsuq b'din il-kostanza u b'din l-aggressjoni. Ġifieri hija sorpriża sabiħa speċjalment għal min iżhom jew mal-Mercedes jew mat-Taljani bħala driver u mhux bħala team. Ġifieri ma ninsewx illi b'daw it-tliet li għamel u 3 pole positions il-fila kull m'hemm u Schumacher u Senna jekk m'iniex sejjer żball li għamlu l-istess rekord tiegħu. Ġifieri qiegħed f'kumpanija tajba ħafna bħalissa. David, ma nafx hekk. All right, it's all right. Aħjar, mela David, naf li inti wkoll waqt il-kummenti li tħobb titfa' wara kull telli għadha jinfaħħatu l-Antonelli. Ħalli. Iva. Antonelli huwa xufier promettenti ħafna. Titqis għalli tal-għandu kemm min segwa l-kampjonat mis-sena l-oħra għal dis-sena induna bħala persuna dat-tifel kemm immatura. Anke l-mod kif iġib ruħu, anke l-mod kif jitkellem, anke l-mod kif jiċċaqlaq, kollox. Jiġifieri he can only get better. Nafu li huwa xufier tajjeb ħafna. Tifhem jiġifieri fil-karting, fil-Formula 2, bum, spara mal-ewwel. Meta qalu illi ġej mal-Mercedes bħala driver illi aħna qas konna noħolmu li ħajprometti daqshekk fl-ewwel fit-tieni kampjonat issa. Tifhem x'anke fl-ewwel kampjonat mar tajjeb ħafna. Fit-tieni kampjonat qed imur ħafna ħjar. Qed isuq aggressiv? Le, ma ngħidx hekk jien. Qed ngħid isma' għandu karozza tajba, qed jikħendiljaħħa tajjeb ħafna. Għax inti il-Formula 1 hija magħmula mill-karozza u mix-xufier. Mhix il-karozza biss tkun tajba jew ix-xufier, irid ikun il-package. Għandu karozza komda taħtu illi jista' jafdaħħa kif irid. U nemmen illi huwa ħafna iktar konfidenti milli huwa Russell preċerjat. U mhuwiex, ġifieri m'għandux jitlefu. Wayne, inti għamilt ħafna f'Antonelli dis-sena. Iva Antonello, naħseb li s-sena li għaddiet kien naħseb li kellu staġun tajjeb, forsi fit-tliela tal-Ewropa kien tibgħat xejn, però rajni jibda tajjeb u anke spiċċa il-kampjonat bit-tajjeb ukoll. Ngħid il-verità imma ma kontx qed nistennih li
minn 4-3 rebaħ 3. Pero David ma ġiex punti tajbin hawnhekk. Il-pressjoni fil-bidu tal-istaġun dejjem kienet fuq Russell għax hu stennejnieh li se jkun il-protagonist ta' dan il-kampjonat. Infatti, dan kienu uża kelma li laqtitna ħafna. Il-kelma diva, li bat se ngħidlek telabora fuqha ma ħana jispiċċaw il-punti hawn. Iva, li kont ħanejt ukoll naħseb li Antonelli qala kull min qal li dawn tal-aħwis kmieni. Nemmen li kienet deċiżjoni tajba ħafna mill-Mercedes. Ittellgħu fl-2025 sena qabel ma jibdew regolamenti ġodda, ħalli x'inhu ikun dan ir-regolamenti ġodda, ix-xufier ikun diġà konfidenti u dara għal ħajja fil-Formula 1. Naħseb ġenwinament naħseb li jaf ikollna l-iżgħar rebbieħ tal-kampjonat tal-Formula 1. Hemm ċans għadu kmieni, però jidher ħafna il-potenzjal fih it-tifel. Le, indubjament. Ikolli ngħid ukoll l-ewwel darba li nara sewwi eżgħar minni kemm jirbaħ tliela u kif ukoll jirbaħ jekk jirbaħ il-kampjonat finali. Le, tifhimni indubjament wieħed minn dawk in-nies li kien jgħid Antonelli naħseb kien naqra kmieni illi jidħol fil-formula wieħed dak kont jiena. Però jidher li qed jara li ħalli biss dan kien kumment illi nixtieq telabora naqra fuqu, il-kumment ta' diva fejn jidħol Russell. Ovvjament Russell kien il-favorit illi jirbaħ il-kampjonat din is-sena, però nixtieq telabora naqra fuq dik il-kelma diva dan ma mhux tim il-Mercedes illi se jilgħablek bin-number 1 u bin-number 2 drivers. Toto Wolff nafu kif jopera. Ormai di mhux l-ewwel darba li għandu żewġ sewwieqa kapaċi jiġġieldu għall-kampjonat it-tnejn li huma. Però nistgħu naftit dak il-kumment ta' diva viża mill-Mercedes. Jiena użajt dak il-kumment diva apposta għax il-mod kif Russell daħħal għal dal-kampjonat b'ċertu mhux konfidenza ta' iktar minn konfidenti illi kważi it was a God given right li ħajrbħu tewwa b'ċertu arja tewwa Antonelli ma ġabu f'postu. Apparti minn hekk ma ninsewx illi is-sena l-oħra Russell baqgħu jkaxkrulu sal-aħħar biex ġeddewlu il-kuntratt għax Toto Wolff kien qiegħed jista' tal-Max Verstappen. Ma ninsewx ukoll illi l-Antonelli Toto Wolff u tellaw mill-kategoriji żgħar huwa kważi l-baby tiegħu, kważi t-tifel ta' Toto Wolff Antonelli. U Russell daħal b'ċertu aggressività, b'ċertu arja tal-kampjonat illi ara tmissuni jiena ħanirbaħ. Illi wara l-ewwel tellieq anke l-kummenti li għamel kien isu hekk I like this car, I like this engine, isu tifhem dik it-tip ta' ksuħat kważi. Iktar immaturità veru. Iva, ma tistennijiex biex għattek. Il-mod kif jirrispondi. Russell huwa għalkemm Antonelli huwa ħafna iżgħar, huwa ħafna anqas immatur minni hu Antonelli veru. Iva. Allura anka b'dak il-mod jidher illi su George Russell dejjem kien dak it-karattru illi b'xi mod irid jispikka. Anka niftakar ġifieri ċertu interviews li kien jagħti meta kien għadu mal-Williams, meta kienu jsaqsu kull-Mercedes, qisu diġà u parti mit-tim tal-Mercedes, la darba jispiċċa Hamilton u laqas Hamilton it-tim ħajdur għal fuq u ħajkun number 1 driver, eċetera, eċetera. Ġifieri daħal f'dal-kampjonat kif għandna b'ċertu arja, b'ċertu hekk li u ħajkaxkar kull mentri fil-verità mbagħad Antonelli ma reġa' lura f'postu. U jiena interessanti issa ħalli nagħlqu dal-kapitlu tal-Mercedes. Naraw issa f'dat tiġrid li ġejjin l-istorja kif se tiżvolġi. Ovvjament il-preview estensiv tal-kampjonat
in ġenerali ħanamlu ħisset il-qoddim, biss interessanti naraw issa kif taħsbu li se tiżvolġi l-istorja fil-kamp tal-Mercedes biss issa. Fil-tiġrit li jmiss, issa għandna Kanada, u mbagħad nibdew il-round Ewropej fejn nsemmu il-Mercedes se jġibu upgrade fil-karozza tagħhom. Nifukaw issa fuq il-kamp tal-Mercedes. Wayne, u mbagħad nieħu round minn kulħadd. U mbagħad viża Mela, biex bil-kampjonat nitkellmu żjed il-qudiem. Mela, biex nibda jien fejn jidħol il-kampjonat tal-kostrutturi u r-rivalit tal-Mercedes, il-Mercedes xorta waħda fejn jidħol l-Ewropa naħseb huma ħajkollhom naqma karozza, però ġenwinament is-soltu naraw li iktar kemm jgħaddi staġun ġeneralment it-timijiet l-oħra jibdew jilħqu lit-top team bil-mod anke bl-upgrades li introduċiet il-Formula 1 minn ikollu magna aktar batuta jkollu aktar ħin fil-fabbrika jista' jġib aktar upgrades. Fejn jitlu s-sewwieqa naħseb li meta nitlu l-Ewropa jaf li l-konsistenza ta' Russell tirbaħ ġmiela. Naħseb li Russell is-sena li għadiet kien wieħed mill-iktar sewwieqa konsistenti, Antonelli rajnieh ibati fl-Ewropa, però nemmen li forsi f'dawk li ġejjin jista' jkun Russell jieħu ħajra vantaġġ, però ovvjament ħadd tkun close ħafna bejniethom. Taraw xi ftit ta' similitudni bejn Russell Antonelli ta' dis-sena David u Norris Piastri tas-sena li għaddiet? Le, ta' totalment differenti l-affarijiet, għaliex il-karozza s-sena oħra, il-McLaren kienet tajba ħafna. U meta għandek teammate qed jiġi Piastri u Norris kienu kważi on the same level is-sena oħra. Ġifieri l-uniku ħaġa illi telfet il-kampjonat il-Piastri huma l-iżbalji li jagħmel. Ġifieri niftakar Azerbajġan kien baqa' diħeġu l-ħajt. Qed tifhem kemm ħafna accidents illi kienu żbaljat jew kien għadu żgħir. Norris huwa aktar trenjat bħala kampjonati biex wasal għal dan il-kampjonat. Qed tifhem kellu aktar konfidenza mal-karozza mat-tim. Nafu li l-owners ħobbuh, Zakka ħobbu il-Norris ħafna, ġifieri mhux lill-Piastri le, imma ovvjament ma tistax tifavorixxi lill-Piastri u ma tifavorixxi l-Norris. Huwa Angliż, karozza Angliża, tim Ingliż, huma jridu kollox hemm fuq. Qed tifhem ġifieri tistax tqabbilhom Antonelli u Russell dis-sena. Antonelli ma ġiex dis-sena biex jirbaħ il-kampjonat. Antonelli ġie biex jieħu sehem fil-kampjonat u jagħmel l-aħjar li jista'. Ġifieri dan jekk jitilfu ħadd mu ħajajru, imma Russell, iwa. Russell huwa dak il-bniedem illi kulħadd qed jistenna speċjalment minnu mhux bħali għax jiena mal-Mercedes imissa ovvjament qiegħed parti mal-Ferrari għax qed inżomm ma' Hamilton. Qed tifhem? Bħalissa nippreferi jirbaħ Antonelli milli jirbaħ Russell, għandi iktar grazzja ma' Antonelli milli ma' Russell. M'għandi xejn kontrih imma aktar jixbidni bħala persuna. Iktar nieħu pjaċir naraw anke l-mod kif iżuq. Huwa totalment differenti minn Russell, ġifieri l-aspettattivi qegħdin fuq Russell. U Antonelli m'għandu preċer ta' xejn, ġifieri jitlef u jirbaħ, jekk jitlef telef, jekk jirbaħ huwa bonusu. David, minn ħatija, mhux David Duncan, skużawni. Minn ħatija kif qed tara l-affari Mercedes se tiżviluppa fit-tlaq li jmiss. L-ewwel ħaġa jiddependi ħafna l-upgrades li ħajġu. Jekk il-Mercedes tibqax fuq quddiem u b'kemm marġi tibqa' fuq quddiem, vera li huma għadhom ma ġabux upgrade ta' aero fil-karozza li suppost sa fejna fina għandu jidħol fil-Kanada, però mbagħad ma ninsewx kif semma Wayne ukoll li issa minn wara l-Kanada jidħol l-ADWO, l-Additional Development Opportunities, illi min qiegħed lura fil-magna fosthom Ferrari jistgħu jiżviluppaw il-magna biex jilħqu il-power li għandha l-Mercedes. U dak huwa wieħed mill-ikbar żvantaġġi li għandhom il-karozzi li mhumiex powered mill-magna Mercedes.
dak fejn jidħol bħala tim. Bħala drivers, l-arroganza ta' Russell tista' taħdem kontrih. Russell huwa t-tip ta' persuna li jekk marlu kollox tajjeb ħajkun ferħan u jitħaq u jiċċaċċra u jiċċajta u kollox. Kif xi ħaġa ma tmurx kif iridu, nibdew bil-qrid. Dik mhux qed taħdem u l-karozza mhux hekk u għax dak mhux qed taħdem sew u għax fejn qed tgħid li hekk u ħafna minn dawn l-affarijiet. Fejn juri illi avolja għandu iktar snin fl-F1 milli għandu Antonelli, għad m'għandux dik il-maturità li jgħid jew li jammetti li hu żbalja jew set il-karozza ħażin jew li driver li jħor għajar minnu. U dik taf taħdem kontrih. Taf taħdem kontrih mhux biss u personali fir-riżultati, imma taħdem kontrih ukoll fit-tim. Jiena il-ftit li nista' nqabbel huwa kif kienu jimxu ma' Hamilton u ma' Rosberg, fejn Hamilton kien jeqret ftit imma ħafna drabi kien jgħaddas rasu u jaħdem, mentri Rosberg huwa xi ħaġa huwa x'oħra huwa x'oħra. L-istess kif jagħmel Russell, forsi mhux l-istess livell ta' Russell imma hemm qegħdin ukoll. U nafu min mar l-aħjar fi żmien Hamilton Rosberg fil-Mercedes. Antonelli għandu potenzjal enormi illi qed irid jurih, illi naħseb li Russell diġà wera l-potenzjal tiegħu u qiegħed diġà on top of fil-form tiegħu. Mentri Antonelli il-fatt li diġà qed jirbaħ lil Russell u għadu biss it-tieni sena fil-kampjonat tal-Formula 1, għalija Russell qiegħed periklu kbir illi mhux biss ma jirbaħx dan il-kampjonat imma jsib ruħu barra mill-Mercedes ukoll. Interessanti wkoll naraw eventwalment kif is-suq ta' trasferimenti ser jiżvolġi biss ħalli nibdew nqalgħu naqra mit-tim tal-Mercedes u nitkellmu fuq ħana nsejħu hemmhekk l-isfidanti ewlenin għal Mercedes, jekk nistgħu nsejħulhom hekk, imma d-domanda hija min taħsbu li huma l-isfidanti ewlenin. Hekkux il-McLaren jew il-Ferrari. Dan kien ħalli nibqa' naqra miegħek għalissa. Sodisfatt minn dal-bidu tal-istaġun li kellkom? Jekk tqablu mas-sena l-oħra iva. Il-fatt li għadna minn rebħa le. Very straight. Mill-Ferrari daħlu f'dan il-kampjonat b'ħafna aspettattivi għoljin, aspettattivi illi we are back to winning ways, illi s'issa ma ġrax. Naħseb il-Ferrari they underestimated ħafna il-power tal-Magna Mercedes, għax jekk naraw fejn qed jitilfu l-iktar ħin il-Ferrari u appuntu fejn tidħol l-effiċenza kemm bħala deployment u kemm bħala pure horsepower tal-Magna, il-bqija bħala xażi u probabbilment wieħed mill-aħjar jekk mhux l-aħjar wieħed li hemm. Għax jekk naraw is-setturi speċjalment fejn konna f'Suzuka, fl-ewwel sector fejn kien hemm ħafna esis, fejn trid karozza bilanċata, trid karozza li għandha xażi tajjeb, aero tajjeb, il-Ferrari hemmhekk kienu l-iktar fast mill-karozzi kollha. Li juri li għandek xażi u aero li huwa developjati tajbin u li għandek il-potenzjal fuqhom. Fejn qed ibagħtu huwa l-Magna. Fejn jidħlu McLaren ġabu upgrade kbir li ġabuhom on par mal-Ferrari, they are very close, però għatem dak il-vantaġġ tal-Magna Mercedes illi nemmen illi jekk il-Ferrari jirnexxielhom vera jalqu dak il-gap fil-power ikunu qudiem il-McLaren u jiġildu ħafna mal-Mercedes, però jiena fl-opinjoni tiegħi ma nħallux barra wkoll il-Verstappen. Fl-aħħar tellieqa Verstappen improvja ħafna mhux biss għax ġabu l-upgrades. Verstappen ħadkellmu fit-tieni parti. Rejn nikkonċentraw issa fuq il-McLaren u l-Ferrari. Lejna li jekk it is a development war, però parti mid-development din is-sena hija wkoll il-Magna. Naqbel miegħek 100% jiena pjuttost nemmen li l-ċans tal-Ferrari naħseb li iktar se jkun fi trek bħal Monaco fejn nafu li Leclerc ġeneralment ikun b'saħħtu, biss ovvjament irridu naraw l-iżvilupp tal-karozza. David, il-McLaren minn naħa l-oħra. Mhux se nitkellem jiena, ħanajdu. McLaren, ismani. McLaren ara jiena meta l-Andrea Stella ħiereġ jitkellem, ngħid il-karozza ħad tiġri. L-ewwel żewġ kampjonati żewġ tiġrijiet qasdi għal Andrea Stella mkien. Ma t-tielet tiġrija ħareġ għamel 4 kelmiet u minn hemm tiġri l-McLaren, qed jiena ħadd tiġi on top di. Fimni karozza
qiegħda tajba, għandhom magna Mercedes, ġifieri ma jistgħux imorru ħażin daw, jien l-unika ħaġa li dejqitni bejn Mercedes u Ferrari u bejn l-oħrajn huwa di meta saret il-change tar-regolamenti tal-magna li daw użaw il-mod kif ridu huma, kif spjegawha fil-magna tagħhom il-Mercedes, Ferrari wkoll ta' di tajba, ta' da mhux tajjeb, issa ħan irranġaw tipo jekk qed jiddominaw il-Mercedes fl-erba' tiġrijiet għax hemm il-power fil-magna. X'hemm xi ħaġa li mhux qiegħda sewwa sa fejna fiena. U issa ħajrranġaw, mela inti allura tlaq handicap magħhom dawn ma' dawn il-kompetituri, qed tifhem. Ferrari għandhom karozza tajba, għandhom tim qed naraħ aktar solid dis-sena ma' xulxin, s-sena niftakru kien hemm il-problema bejn ir-race director ta' Hamilton u Hamilton fejn konna nisimgħu ċertu messaġġi bejniethom illi anke jekk ma tkunx dilettant tal-Formula 1, ukoll tintu hemm xi ħaġa mhux għaddejja tajba. Però dis-sena aktar maqudin, Leclerc huwa xufier kbir. Leclerc huwa xufier enormi illi nemmen illi kieku għandu karozza bħal mi McLaren, bħal ma kienet il-Red Bull ta' Max, jiġri bil-kampjonati, żgur. Għax Leclerc għandu dik ix-ħaġa żejda u Ferrari għalhekk dejjem baqgħu dik in-naqra żgħira lura. Għax Leclerc jippuxxiha naqra iktar mis-suppost il-karozza, allura għalihom huma qegħdin hawn, meta fil-verità qegħdin hawn. Qed tifhem għax Leclerc qed iġibilek hemm, qed tifhem. U dis-sena qed narawha għax dis-sena jiena bħalma taf jiena fan kbir ta' Hamilton. Hamilton stess qal isma' dik karozza għandha parti mid-DNA tiegħi. Però Leclerc qed jirbaħlu. Qed tifhem, imma huwa iżgħar. Ġifieri vera joqgħdu jgħidu għax hemm l-esperjenza. Alonso x'inhu jagħmel? X'għamel f'dan-l-aħħar kampjonati Alonso? Le, kemm inna ma naraw jirbaħ tiġri jaħlif għax b'xi kombinazzjoni. Ġifieri Leclerc huwa iżgħar meta tkun iżgħar il-mentalità biża' inqas iktar immatura u aktar tieħu chances, ma tistax tqabbilhom flimkien. Qed tifhem. Imma jien nemmen l-ewwel ħaġa kellna races sbieħ din is-sena kemm qagħdu jmaqdru l-karozzi u ħaġa wara. Jien għalija l-isbaħ bidu ta' kampjonat f'dawn l-aħħar snin kellna bħala tiġrijiet, fejn daqqa qudiem liħor, daqqa qudiem da, mhux bid-DRS kif jaslu fin-nofs li ħad jgħaddi liħor daqshekk. Qed tifhem ġifieri u nemmen illi ħajkun ħafna isbaħ along the way dan kampjonat, ħafna. U ħajkun hemm sorpriżi. U infatti jien ħanqisha naqra ta' sorpriża għaliex ħan neħħen għal-kappell ta' ġurnalisti u nbes għal-kappell ta' supporter tal-McLaren. Ma stennejx li wara d-diżastru tal-Awstralja u ċ-Ċina l-McLaren kienet se tkun daqshekk viċin li saħansitra teddet li tirbaħ sew f'Suzuka fej nemmen illi is-safety car telfet it-telli għall-Piastri u outlap eċċellenti ta' Antonelli wejn ċaħdet ir-rebħa Norris f'Miami u kultep li nfakru anki f'din l-istanza li Andrea Stella li huwa ħansejjaħlu hekk in-number jiena nħobb insejjaħlu id-deputy leader tat-tim tal-McLaren ħareġ ċarwa Suzuka dil-karozza dis-sena se tirbaħ. Wejn? Jiena n-sorpriż da' sorpriż. Ejja morru lura. Awstrija 2023. Il-McLaren bidu tal-istaġun ma kienu kienet by far l-ar karozza. Marru l-Awstrija u ġabu podju. Din is-sena naħseb li mhix sorpriża li għamlu dan il-kambjament enormi bejn l-ewwel ġdid li u kif qed narawhom issa. Għal-fatt li anke jien kont nistennija biġġieldu għall-kampjonat. Dawn is-sena li għaddiet għamlu wafqu d-development tal-karozza kmieni ħafna biex jikkonċentraw għall-2026 għal din is-sena. Jiġifieri kienet tkun sorpriża kieku il-McLaren ma kienx tkun magħta quddiem u ovvjament il-magni importanti ħafna f'dan ir-regolamenti jiġifieri kemm kollok magni nafsek kien aktar tkun fuq quddiem. U dik il-McLaren ħatejnhom ħafna. Ovvjament, peress li għandna dawn il-magni ġodda, kull tim għadu jrid jidra kif l-aħjar tuża l-energy deployment, tip ta' energy modes u hekk.
Jiġifieri il-Mercedes fl-ewwel ġiex titlila peress li huma ddiżinjaw il-magna nifisha ħajkollhom vantaġġ fuq is-suppliers tagħhom, però wara prattikament xahar ta' wafqien il-McLaren qishom indunaw kif l-aħjar li jottimizzaw il-magna. Rigward il-Ferrari naħseb li hija ħasra li Leclerc għadna ma rajniex verament jiġġieled tal-kampjonat tas-sewwieqa. Inħares lejn sewwieq bħal Norris li rebaħ il-kampjonat is-sena li għaddiet mhux biex inneħħi l-mertu minn Lando Norris, imma jien naħseb li Charles Leclerc ħaq aktar rebaħ kampjonat minn Lando Norris. Dan huwa Charles Leclerc ġej statistika huwa t-tieni l-iktar sewwieq pereżempju li ġabar punti fil-Formula 1 li ma rebaħx kampjonat. Mal-Ferrari issa prattikament Schumacher biss illu jsuq iktar tlielaq milli saq Charles Leclerc mal-Ferrari. Jiġifieri nemmen li l-Ferrari għandhom karozza biex tirbaħ tlielaq, dan l-istaġun ħajkollhom karozza biex tirbaħ tlielaq, però mhux biex jirbu tlielaq konstament biżżejjed biex jiġġieldu l-Mercedes. Kif qed tajjeb int Antonello naħseb trakek bħal l-Ungerija u Monaco fejn jaf naraw il-vantaġġ tax-xassi tal-Ferrari. Jiena infatti nemmen li l-McLaren u l-Ferrari ser ikunu ħansejħilhom hekk. Ir-referees biex nuża l-lingwaġġ tal-futbol qal li jistgħu jiddereġu min bejn Antonelli u Russell jirbaħ il-kampjonat ta' din is-sena. Però l-aħwa ser ikolli qed pjaċir diskussjoni u nispera intom kollha li tieħdu pjaċir issegwu magħna biss se jkollna mmorru waqfa qasira ta' riklami. Ibqgħu magħna il għaliex issa ser nisimgħu wkoll il-pariri kummerċjali tal-sponsors tagħna u mbagħad fit-tieni parti ser niġu biex inkomplu nitkellmu iktar fuq dawn fuq dak kollu li laqatna u ma laqatniex minn din l-ewwel parti tal-kampjonat. Ibqgħu magħna dalwaqt inkunu magħkom. L-aqwa esperjenza lokali fuq eabet.com. Ingħaqad magħna u irbaħ. Tista' tilgħab fuq għażla vasta ta' Casino Games jew fuq l-isport favorit tiegħek. eabet.com. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. eabet.com. L-għażla tal-Maltin fejn tista' tilgħab u tirbaħ. Ingħaqad, iddepożita biċ-ċans li tirbaħ. eabet.com. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli.
Merħba lura t-tieni parti tal-programm Botta u Risposta fejn lejla qegħdin niddiskutu il-kampjonat dinji tal-Formula 1 is-sitwazzjoni attwali flimkien ma' miegħi Antonello Abela, għandna l-Wayne Micallef, għandna lil Duncan Sant mill-Ferrari mill-Scuderia Ferrari Club Birzabuġa u għandna wkoll lil David Sejkel, supporter ta' Hamilton u tal-Mercedes. Nħeġġukom biex ukoll jekk qegħdin nisseguna tagħmlu min irid jikkummenta fuq dak li qed nitkellmu jista' jagħmel dan fis-sezzjoni li għandna miftuħa għalikom is-segwaċi tagħna. Nibdew it-tieni parti ta' dan il-programm billi nitkellmu naqa' fuq ħansejħulu hekk id-delużjonijiet li kellna s'issa. Duncan kien ġo beda jitkellem fuqu, Max Verstappen, neżaminaw naqa' s-sitwazzjoni fil-klan ta' Red Bull. Jiena ħanitkellem fuqi. Ma stennejtx illi ħafna sora ħafna mir Red Bull s'issa, anke minħabba l-fatt Magna Ford tim kompletament ġdid li anki għalla kemm tfadal ftit imma bil-mod il-mod għadu qed jiżarma. Loren Nakis illi qiegħed jipprova jara kif se iżomm il-biċċiet, imma f'Miami rajna ftit riżultati pożittivi anki għat-tim Awstrijak. Verstappen li ġab l-ewwel fil-lira. Biss x'jridu, anzi, id-domandi għadi, kemm jinsabu dan kien taħt pressjoni ir-Red Bull biex iżommu l-Verstappen kuntent u fuq kollox biex jibqa' magħhom dan. Impressjoni kbira żgur, ma ninsewx li Verstappen u x'inhu huwa four-time world champion. Dak li għajtu mhux ġast fit-tim tar-Red Bull imma anka fil-Formula 1 in general jgħod ħafna. Għandu l-opinjoni tiegħu tiswa ħafna fil-kamp tal-Formula 1. Però ma naħsibx li għandna with discount Max Verstappen il-barra mill-ġiri tal-kampjonat. Niftakru s-sena l-oħra fejn kien wara Zandvoort illi kien 100 punt 102 jekk m'iniex sejjer żball wara Piastri dak iż-żmien u ġie biss 2 punti l-bogħod milli jirbaħ il-ħames tiklu. Ir-Red Bull f'Miami kellha upgrade package tajjeb ħafna wkoll kbir. Daħlu l-wing ta' wara li tixbaħ tal-Ferrari, però għamluha b'mod differenti li tidher li qed taħdem jekk mhux aħjar però tajjeb daqs tal-Ferrari. Kellhom problema bl-steering illi solvewha u għenet ħafna lil Verstappen jerġa' jsib dik il-konfidenza mal-karozza. Jiġifieri kif huma reġgħu qabdu t-triq tad-development u t-triq it-tajba biex jagħtu lil Verstappen karozza illi toġob l-istil ta' sewqan tiegħu. Infatti, kif Verstappen mar aħjar, ħaġa reġa' mar lura. Jiġifieri qed nerġgħu naraw ukoll pattern illi ilu jirrepeti ruħu għal dawn l-aħħar snin minn Perez għal drivers kollha għall-losir li spiċċaw ma' Verstappen dawn l-aħħar snin u li ma kampawx. Dik l-opinjoni tiegħi. Jiena li aktar sorpriż bil-Ford, bil-Magna Red Bull Powertrains Ford, illi kellhom ftit li xejn problemi u bħala engine power tħabba ta' Mercedes. Dik għalija kienet waħda mill-ikbar sorpriżi. Jidher li ħanejdu hekk. Għall-kuntrarju ta' ħadd ieħor ħanitkellmu fuq dalwaqt ukoll il-homework għamluh Tajjeb. u għamluh sew. Wayne, tara Verstappen li sterbaħ xi tiġrid dis-sena minn dak li rajna s'issa. Għal-vejder. Diġà Miami kien għamlu bidla tajba fejn jidħol għall-kamp ta' Verstappen u notajt ħaġa kbira jien. Notajt ħaġa importanti li rajna ħafna drabi mebda l-aħħar 5 snin fil-kamp ta' Red Bull. Upgrade ġodda, Verstappen imur għall-aħjar, Isaac Hadjar, it-tieni sewwieq ta' Red Bull, imur għall-ar. Naħseb li kif rajna 5 snin li għaddew li Red Bull jisom bdew
karozza ħajja żgħira forsi konservattiva dawruha biex tifavorixxi l-Verstappen u Verstappen reġa' qed jibrilla. Stelliqa waħda biss, jiġifieri qatt fadax naraw. Però jidhru li għamlu bidla tajba min-naħa ta' Verstappen. Però Infatti- il-pressjoni ħan spiċċa dak punt. Però l-pressjoni xorta waħda qiegħda fuq Red Bull biex iżommu da s-sewwieq. Iktar milli nistenna l-Max imur ma' tim ieħor, iktar nistenna li jitlaq il-Formula 1 mill-mod kif qed jitkellem. Jiġifieri kif jgħid qed imorru su ħafna fil-World Endurance Championship jidher li anke l-kummenti tiegħu li jagħmel jidher li mhux kuntent bl-istat tal-Formula 1 kif inhu bħalissa. Hawn min jgħidlek għax mhux qiegħed fuq quddiem dik hija ħaġa oħra. Jiġifieri il-pressjoni qiegħda fuq ir-Red Bull biex jippruvaw iżommu dan is-sewwieq Antonello. U infatti biex nkompli anki niftaħ fuq punt li qajjim tinti u anke ndaħħal naqra lej fid-diskussjoni wkoll, jekk neskludu ħalli mela nek naraw ħaġar. Qabel ma nfokku Antonello nixtieq semmi punt żgħir fuq il-Ford. Ija, Naħseb il-ħomma kablu ħajja ta' Honda, ma tantx titwist. Però ma kien mhux li ngħid li kienu bla problemi. Fl-Awstralja fiċ-Ċina kellhom problemi fil-magna, anke għal Racing Bulls, jiġifieri iva, magna b'saħħitha. Però fejn tħol reliability għad għandhom naqa' x'jaqtfu. Però tistennija għal-ewwel sa tagħhom fil-Formula 1. Wejn semma l-ħaġar, infatti jekk naraw l-rekordi tiegħu sissa f'dawn l-4 tiġrijiet, kellu fl-Awstralja tira bil-problemi fil-magna u mbagħad spiċċa 8 fiċ-Ċina, 12 fil-Ġappun u kellu il-problemi fil-suspension tiegħu ġewwa Miami, problemi li ġew anki ikkawżati minn inċident li kellu hu. Jekk imbagħad naraw is-sitwazzjoni fl-isprint spiċċa l-15 fiċ-Ċina u fid-9 f'Miami. David, kif tiġġudika ħanseħħu dawn l-4+2 tiġrijiet illi jagħmel ħaġar sissa? Nitolbok tixgħel il-mikrofonu qabel ma titkellem ukoll. All right, tismani jekk? Iva. Mela, qed issemmu rigward il-Red Bull illi qed bdew b'Magna Ford jisom bdew minn zero daw. Mela, ma ninsewx illi Red Bull ħadu t-tekniċi kollha tal-Honda. Ħadu ħafna minn nies illi kellhom il-Honda. Għandhom dipartiment illi huwa mibni diġà u fih esperjenza enormi għax ilhom ġejjin miżmien meta McLaren kellhom il-Magna Honda wkoll, dak jgħid GP2 engine. Alonso ġifieri ara minn fejn ġew daw kollha huma nies tekniċi illi qegħdin hemmhekk għamlu magna bulletproof f'dawk l-4 snin illi Max Verstappen iddomina. Ford, għax in-nies qed jaħsbu li moħħlu Magna Ford ġod il-karozza u qed jiġru Magna Ford. Le, Ford hija l-hybrid tas-sistema. Ford ilhom jaħdmu ħafna fuq l-electric, ġie l-Amerika avvanzati ħafna. Ġie daw m'għandhomx nies illi huma inkapaċi daw l-affarijiet, għandhom nies lesti. Għandhom xufier kbir li dem li rebaħ 4 kampjonati wara xulxin. Ġifieri Red Bull, isma' Max Verstappen l-aħħar tiġrija mit-tieni post ħareġta, ma ħareġ minn nofs il-grid. Ġifieri kollu ħaġar għamel l-ewwel żewġ tiġrijiet u anke t-tielet waħdek mis-sejjer żball. Tajbin ukoll, ġifieri isma' din hija karozza ġdida. Kulħadd għadu qed jesperimenta fuqha. Qed naraw din karozza fil-li qiegħda fl-ewwel tiġrija isfel fil-raba' tiġrija qiegħda quddiem. Din dan huwa kampjonat illi għadu qed jevolvi kollox ta' ġifieri kulħadd għadu qed jittestja. Xufjera, mechanics,
Kulħadd għadu qed jittestja sakemm isib the right combination li jgħidu sma'. Ħanimxu qudiem issa minn hawn hemm irdu biex ħanibgħu l-kampjonat. Ġien nemmen li sa nofs il-kampjonat ħajkun għadu qed jilgħab. U mbagħad l-iżviluppi jġibu l-karozza tajba, ix-xufier jingħaqad mal-karozza u mbagħad hemm inkun nafu riżultati eżatt. Bej Max Verstappen, bej Leclerc, bej Antonelli, bej Piastri, bej Norris, dak kollha World Champions u għed nitkellmu. Minn klimek imma qed tinnota li minn dak li rajt issa sodisfat bir-rendiment tal-Franċiż fit-tim ta' Red Bull issa. Iwa, għalfejn le. Ma marx ħażin fl-ewwel 4 tiġrijiet da ma daħax kollha l-aħħar, jew ma ħareġ kollha l-aħħar, qed tifhimni ġifieri da għadu qed jidepptja mat-tim. Imma Max huwa għax titkellmu fuq is-suq ta' trasferimenti. Tistgħu tgħiduli fejn timmaġinaw il-Max ma li ma tim timmaġinaw li ħajmur hemmhekk. Max mhuwiex il-persuna li huwa t-tim tal-Mercedes, le t-tim tal-Mercedes tiegħu u irid jiddomina fit-tim. Second driver literalment Duncan fuqha jiġifieri l-Italja ishom jew qed jisperaw jew ma nafx li. Inti timmaġina Max Verstappen u Leclerc fl-istess tim. Jiena lija sa raba tiġrija kollox bil-pala u xkupa jinġabar minn mal-art għax daw ħajġieldu ovvja. Ferrari il-ġurnata li rtira Hamilton għandhom l-Oliver Bowman. 100%. Verstappen hawnhekk għandu punt David. Verstappen mhuwiex it-tip illi tim ħajażel lilu mhu ħajażel tim. Il-biċċa hija però illi ma ninsewx li Verstappen għandu it-tim tiegħu fil-GT3 fejn tellaq fil-Nürburgring fejn tellaq fit-treks oħrajn bil-karozza tiegħu, bil-karozzi tiegħu dawn. Saw għandu l-Verstappen Racing, ftit ilu rajt video illi marsaq fil-Fuji Speedway fil-GT500 kontra driver tagħhom li huwa full time isu hemmhekk u għamellek 1.8 seconds iktar fast minnu. Fil-Verstappen fejn imur ħajiddomina. U Verstappen m'għandux bżonn il-Formula 1, il-Formula 1 għandha bżonn il-Verstappen. Bl-istess mod kif il-Ferrari m'għandix bżonn il-Formula 1, imma l-Formula 1 għandha bżonn il-Ferrari. Huma fuq l-istess livell. Lejna, minn ħati għaj nemmen il-Verstappen jien ma nħodix bi kbira illi kif anke Alwejn fl-aħħar tal-istaġun ħallina. Jiġifieri, meta ħallina ħallil il-Formula 1 u anki kien hemm xi spekulazzjonijiet li setgħu qalu x'issa peress li l-ambjażi sejjer mal-McLaren jista' jkun li Verstappen jitfajnehem ejja nkunu onesti. Ma nimmaġinax illi Zac Brown u daqshekk ma rridx nuża kelma li forsi mhix adatta tax-xandir li jaf x'inhu jagħmel ħana qilbuha f'dan il-mod u m'iniex qed nimmaġina li se jneħħi sakemm ma jkunx irid jitlaq wieħed minnhom lil Norris u l-Piastri biex iġib il-Verstappen 100% vollieri. Milli qegħdin ngħidu mela tal-aħħar kien hemm majdut illi Piastri ġi avviċinat mill-Red Bull biex jibdel il-Max Verstappen. Ġifieri, però jien ma nemmenx jiena ħallif mar-Red Bull il-Max ma narax. Asla raħ liebes uniformi oħra, bir-rispett kollu. U aħna qed nitkellmu dejjem mit-top teams, eh? Le mhux hekk. U jien vollieri għandak se nitkellem bħala supporter tal-McLaren iktar minn mir-rwol li għandi bħalissa. Jekk hemm il-darba jitlaq Piastri, jien bħala Antonello mhux il-Verstappen tarrid fit-tim. Jiġifieri, sewwi ieħor bravu kapaċi li ġa kien mal-McLaren illi nemmen illi jista' jkompli triq tar-rebħ li qegħdin fiha bħalissa. Carlos Sainz. Ħabib ta' Norris. Il-Sainz. Però ismani, ma ninsewx ukoll illi hemm Aston Martin illi għandha ħafna nies minn ta' Red Bull diġà magħha. Daw vera bdew ħażin, però ma nemminx illi ħajbqgħu għaddejjin ħażin. Qed tifhimni, l-uniku tim iwa li naraħ li jista' jtieħ karozza tajba f'daw is-sentej li ġejjin u jibbaża ruħu
fuq Max Verstappen biss, għalija huma Aston Martin. Imma laqbadnija fuq l-Aston Martin bidu diżastruż jiena personali ħajkolli ngħid povru Alonso illi da kull meta jmiss il-Honda dejjem b'xi diżastru. Jiġifieri anki hawn jiena ma nafx imma fil-fatt anki fin-nominations tad-diżappunt tas-sena li jekk kellha rid noħorġu f'Diċembru bħala tim tal-Kamra Sportiva, jiena naħseb li l-Aston Martin se jkunu minn ta' quddiem. Jiġifieri għax ma stennejniex dan id-diżastru. Taħsbu li x'inhi s-soluzzjoni? Però Antonello, l-Aston Martin mhijiex il-Honda biss il-problema. Għandhom problema wkoll bix-xażi fejn qalu huma stess illi parti kbira mill-ħin li qed titilfu ġejja mix-xażi. Jiġifieri mhux kemm ngħidu għax hemm Adrian Newey il-ġenju dawn ukoll żbalja. Dawn ukoll kien hemm snin fejn għamel karozzi illi ma kinux ngħidu mhux żiena. Il-McLaren tal-2003 illi kellha toħroġ l-MP418 bagħad ma ħarġitx għax kienet falliment u Raikkonen baqa' jispida bil-417D. Eżatt. Jiġifieri hemm instances, hemm snin fejn Newey m'għamilx karozza tajba. Apparti minn hekk ma ninsewx is-snin fejn iddormelaw il-Ferrari mill-2000 sal-2005, sal-2004 u fl-2005 kien rebaħ Alonso bir-Renault fl-2006 wkoll però Ferrari kienu reġgħu qegħdin hemm l-2007, l-2008 fejn kien il-ġlied ma' Hamilton illi fejn kien Newey dak iż-żmien ma kienx biss Red Bull, kien beda l-avventura fir-Red Bull, kien però mal-McLaren, ġifieri kien hemm snin fejn lil Newey timijiet oħrajn rebħulu sew. Jiġifieri mhux għax hemm Newey da ħajsolvi l-problemi kollha. L-Aston Martin, il-Honda huwa diżappunt kbir iva għax reġgħu marru lura għall-2014 għall-2015 meta daħlu sena tard fil-blend bil-hybrid engines u għandhom l-istess problemi li kellhom dak iż-żmien, vibrations, magna titkisser, l-istess eżatti problemi għandhom. Li tafathom lura ħafna huwa illi fl-2021 Honda iddikjaraw li joħorġu l-barra mill-Formula 1, baqgħu ir-Red Bull għamlu ħadma tajba illi żammew l-enġiniera tal-Honda magħhom biex komplew jissapportjaw il-magni li kellhom u baqgħu ibbeġġjati Honda. Il-Honda kif imbagħad terġa' darilhom illi le orrajt għax ħabba li hybrid 50-50 eċetera, mela li qablna nerġgħu nibqgħu jerġgħu kellhom jibdew from scratch. U hemmhekk hija l-ikbar problema tal-Honda. Issa kif il-Honda waslu darba jerġgħu jaslu, però naraw ma ninsewx kemm batew biex waslu on top mill-2015 għall-2020. Triq mhijiex triq ħafifa. U bħal mettejt inti, jekk ammettew l-Aston Martin illi għamlu karozza ħażina, daw bdew b'magna ħażina wkoll, ġifieri kollox kontrihom għandhom. Ħadd irridu naraw l-iżviluppi, ħadd irridu naraw. Isma' ma ninsewx li daw bħalissa qegħdin jiġġieldu mal-Cadillac. Eżatt. Però smagri, jien qatt ma pretendejt li Newey ħajmur hemm u jsolvi kollox ta' jien dejjem qed tisma' dan ħajmur hemm għandu sentejn tlieta bħalma kien għamel ma' Red Bull fil-verità. Fil-verità, meta kienu qed jiddominaw il-Mercedes, Red Bull fejn kienu. Fimt? Newey hemm kien, ma tagħhomx il-winning car wara ħafna żmien tajjeb il-winning car. U hekk ħajjiġri l-istess ħajjiġri. Ġifieri Max qiegħed hemm, he wants a winning car u nemmen li jekk Honda jingħaqdu u jagħmlu magna tajba u Newey jorġ il-karozza tajba, iwa ħajmur fiha, jaf li ħajkollu karozza tajba, jaf li ħajiddomina u x'ismu ħajkun parti minn dak il-proġett. Għax huma biss jistgħu tuħu il-proġett li jixtiequ. Jien ma nimmaġinax Ferrari jitfgħu kollox fuq Max, laqqas McLaren u laqqas Mercedes. Mhux jieqas qatt ma nemmen li totgħu l-Fredu il-Max Verstappen. Mhux nemmen jien. Jien naħseb il-Kaptan Red Bull problema oħra. Tal-Aston Martin, hemm biss management kbir. Il-Newey ta' xeba ruoli differenti ta' team fil-li kien suppost jdiżinja karozza biss, fil-li team principal, issa
tal-aħħar fuq social media rajt li qed jiddiżinja xi Aston Martin insomma Il-Valkyrie. minn regolamenti, jiġifieri kemm ħajjagħmel xogħol differenti. Jiġifieri naħseb hawnhekk reġa' kien hemm żball ta' mismanagement fejn jidħol il-kamp tal-Aston Martin li kull 6 xhur qisu qed naraw li ibidlu team principal. Rajnija ħafna di. Jiġifieri naħseb li billi ġabu l-Adrian Newey, billi għandhom l-esperjenza ta' Alonso, billi li għandhom il-Lawrence Stroll li jippumpja flus, billi li jagħmlu mhux il-fabrika ġdida, il-wind tunnel ġdida. Il-wind tunnel ġdida. They are not getting to the root of the problem, naħseb li hija management. Li hija ħaġa naħseb ukoll li tal-aħħar pereżempju il-Ferrari batew minnha. Naħseb li qabel ma verament isiru tim biex jiġġieldu fuq quddiem, naħseb li l-Aston Martin għandhom bżonn isibu root of the problem li għal management. Għax jidher tim disfigurat bħalissa. Ma ninsewx ħaġa oħra fuq l-Aston Martin illi Leclerc diġà kellu pre-agreement magħhom. Jiġifieri diġà hemm sostitut jekk iridu l-Aston Martin għal Alonso meta jiddeċiedi li jitlaq. Ma jżduh minn inkarta. Mhux ħajtuh karrettun tax, mhux se jitlaq minn ġo Ferrari. Leclerc l-ikbar problema l għandu personalment huwa li qalbu twielet biha markata Ferrari. Jiġifieri jiena aqqas biss. I'm sorry nimmaġinaħ ġo karozza oħra. Naħseb qas inħares leħ kieku għax ma narax jagħmel sens. Għax hija qalbu anke l-mod kif jitkellem, anke l-mod kif jikkritika joqgħod attent biex id-diskors jitfgħu sewwa biex ma jweġġa l-ħaġġu l-Ferrari. Imma Dave, l-istess kliem konna ngħidu fuq Hamilton. Ejwa le mid-darba welf. Imma meta driver irid juri taħall impatt imur fejn jagħmlu. Da issa jikber. Kemm għandu Leclerc issa? 29 f'Ottubru. Aħna, ġifieri dan minn issa sa 32-33 il-prime time tiegħu ta' li fadallu jieħu. Imbagħad hawn. Imbagħad jibda ismani, inti is-sewqan meta tkun żgħir tirriskja ħafna iżjed minn meta tkun kbir da. Għax inti il-factor tal-li tweġġa' il-maturità tgħidlek moħħok hemm. Meta tkun żgħir dik tkun baxxa ħafna. Allura ċans tieħdu dawra tidħol iktar għalija milli jidħol xufi li huwa kbir. Qed tifhem jiġifieri s-sogru jieħdu iżjed. Ġie bħalissa jridu jtuħ karozza biex jirbaħtax miskin da jispiċċa jagħmel kważi il-lifetime tiegħu kollha fil-Formula 1 ma jieħu xejn. Xorta jibqa' msemmi da, saraħ rasek għax-xufier tajjeb, xorta jibqa' msemmi. Imma li ma jkollux dak il-World Championships wara keraw miskin. Marco Magri qed jgħidilna proset ta' diskussjoni biss Leclerc kemm ħadu mistaporti. Kulħadd għaddemmu l-ħam u titlu jkun jixtiequ. Jiena dan kien Leclerc fakkarna ħafna f'Jean Alesi ma nafx għalfejn. Taqbel? Dejva. Jiena kont fan kbir onestament Alesi. Jiġifieri u kien ir-raġuni jiena bdejt inżomm Ferrari għax oriġinalment jiena kont inżomm mal-xufier mhux mal-karozza. Imma minn 91 lem u mbagħad qlibt kompletament Ferrari thanks to Jean Alesi. Jean Alesi kien driver li kien jagħti qalbu, kien ta' qalbu għal Ferrari imma kellu sfortuni enormi tul is-snin tiegħu fil-Ferrari. U Leclerc kellu snin fejn kellu ċans imma kien għadu mhux lest bħala driver. Niftakru fit-2022 fl-ewwel sena tal-karozzi tal-karozzi tal-ġenerazzjoni li għadha kif spiċċat illi kienet jiġġieled tal-kampjonat u kien hemm ċertu tlielaq bi żbalji tiegħu illi tilef il-kontroll emozjonalment. Kien hemm snin fejn kellu karozza mhux tajba biex jiġġieled biha u hemmhekk ukoll reġa' tilef ftit mill-motivazzjoni. Dis-sena hemm karozza li bdiet mhux ħażin però għandha żvantaġġ fejn hemm il-magna ġifieri kull sena hemm xi ħaġa li qed titfgħu fl-isfortuna li qiegħed fit-tim il-ħażin kważi. Kif kien Jean Alesi, Iva?
Mela xilħin mhux ħabib tagħna u rridu nafsu naqra il-gass aħna wkoll. Duncan u David l-iktar li se nsaqsikom li xwejn ħajkollna ċans nagħmlu previżjonijiet u aspettattivi as we go along waqt il-programm Formula Predictor kemm se ndik il-ċans tgħid tiegħek tal-lum ukoll u tibżax. Mela, ġejjin 7 titliela fl-10 ġimgħat li ġejjin. X'għandna nistennew? Żvilupp enormi. Il-karozzi jkomplu jiżviluppaw, karozzi għadhom ġodda l kulħadd, karozzi li kemm minn naħa ta' aerodynamics, kemm minn naħa ta' energy management, ta' deployment, deployment tactics u kollox, għadhom kulħadd għadu jiżviluppa, min jirnexxielu jiżviluppa l-aħjar ħajkun on top. Temmen li se tirfu teħdu xi ħaġa minn dawn l-10 tiġrijiet? Hemm ċans iva. Hemm. Minix qalbi maqtuwa kif konna s-sena l-oħra li irid iseħħ miraklu. Hemm tracks li huma favorevoli għal Ferraris u jekk il-Ferrari they get on top tal-energy management għandhom ċans jirpu iva. David. Ara jiena nemmen li dis-sena Ferrari għandhom a winning car. But they don't have a winning engine. Nemmen ukoll li kien daqsxejn fażul kif tara il-kampjonat, però ma stawx jagħmlu mod ieħor, għax l-Almagni kienu lesti x'ħaj jagħmlu daw. Ħajwaqfu l-kampjonat ma jsirx. Qed tifhem, ġifieri. Nemmen illi fil-parti tan-nofs tal-kampjonat il-Mercedes ħajnaqsu naqra u Ferrari ħadd tiġi livell u mbagħad ħanaraw ix-xufiera fejn huma. Hemm ħankun nafu kemm qegħdin biċċa waħda x-xufier. Ħaġa oħra wkoll li għandhom vantaġġ b'Antonelli speċjalment il-Mercedes huwa li l-karozza peress li nbidlet u hija karozza ġdida, tifel għadu żgħir ħajjifhimha ħafna aktar malajr minn bniedem illi huwa mdorri jsuq dawk il-karozzi illi huma aktar iktar fuq engine milli fuq affarijiet elettroniċi, speċjalment daw il-mod kif jużaw l-steering. Daw tibda tgħid daw kif isuquhom dal-karozzi. Qed tifhem ġifieri mod kif jaħdem peress għadu żgħir, il-moħħ jixrob ħafna iżjed, allura malajr tedebtija mal-karozza. Qed tifhem ġifieri dik ħatgħallem ukoll, però f'daw il-7 tiġrijiet ħanaraw ħafna sorpriżes bħalma qal Duncan. Ejwa. Bħalma qal Duncan ħanaraw ħafna żviluppi differenti, pereżempju, ħanaraw tiġrija forsi tiġrija li jmiss McLaren ħajkun naqra aħjar. Tiġrija ta' wara forsi Ferrari ħajkun naqra aħjar ukoll. Ikunu sabu dik ix-xi ħaġa. Qed tifhem ġifieri għada qed tevolvi ħafna l-karozza u x-xufier mal-karozza u dak hu s-sabiħ ta' dal-kampjonat. Jiena wieħed minn dak il-kampjonat li qed nopjaġi nara. Mhux dak quddiem. Orrajt, rebaħ 3 tiġrijiet, però bħala tiġrijiet rajna ħafna jaqbeż il dak idur għalli jaqbżu fil-pizz. Qed tifhimni qed naraw taħwida ta' ħafna affarijiet. Fit-tiġrija li qed ittina pjaċir narawha hu. Ngħid għalija jien. Wayne. Le, fimni. Ġenerali tista' titkellem għal l-ewwel ħaġa li naħseb wejn qiegħed jistenna hija rimonta tal-editur fuq Formula Predictor ma dik. Le parti ċejt fidejk Wayne u anki bħal IT tibżax. Naħseb li ma jemmi tatna jizun għatizet għax qed nistennew. Rajna il-Mercedes mhix dominanti da skemmenja fl-ewwel 3 tliela, jiġifieri dak jkun xi ħaġa interessanti ħafna li ħanaraw dawn it-tliela kif ħajżviluppaw il-McLaren, il-Ferrari u anke Red Bull komparat ma' Mercedes għax jaf tiddeċiedi il-kampjonat tas-sewwieqa fejn se jmur. Ma tantx semmejnihom ukoll. Naħseb li fil-midfield hemm battalja interessanti ħafna fejn jitlu l-Alpine, il-Haas u Racing Bulls biex irreġgħalna midfield kompetittiv lis-sena. Ma naħsibx li se naraw tim minnhom jersaq lejn l-ewwel erba'. Forsi l-Alpine kolli ngħid issorprendewni naqra dis-sena. Naħseb li bnew karozza tajba għandhom magħhom Mercedes ukoll. Jiġifieri jaf forsi naraw xi crazy race
u fejta forsi jieħdu xi podju. Le, ma nemmen li forsi ir-regulations ta' Magni kellu xi kontroversi madwarhom, però l-insulti kollha li qalaw naħseb naqra inġust għax meta nikkomparaw ma' snin preċedenti fejn coach DRS trains ma tal-ħadd jaqbeż il-ħadd. Din is-sena rajna aktar overtakes u naħseb li minn dak il-għadd Formula 1 got it right. Le, fimni, jina nistenna naraw iktar tlila eċitanti, issa importanti naraw Russell kemm verament irid il-kampjonat. Jiġifieri nemmen il-battalja tat-titlu tas-sewwa ħad tkun ħafna mis-silta. Tax ma semmejniex Antonello. Tax ma semmejniex. Ija? Bejnietna tipo il-karozzi. Il-ħinu L-imtaraw l-isbaħ karozza. Jina li Ferrari l-isbaħ karozza dis-sena. Naraħħaw is-sabiħa Ferrari Għala, dis-sena. paint job, ifimni. Anki il-mod kif il-mamula, il-mod kif daħlu l-kuluri fija, bellezza jagħmlu għad is-sena. Bellezza. Jina naraħħa. Ifimni, ħafna karozzi għandhom paint jobs, imma mhux li jkollok paint job sabiħa. Hija mal-mod kif daħlu l-iswed, għax pereżempju niftakar kif daħħaltu l-blu f'dik il-karozza, kemm ħajġi kemm xorta xi sabiħ. Qed tireġi minn huwa tajba ħafna l-karozza, u sabiħa. Kollha sbieħ ta' ġifieri. Le, jina Jien kuntent li ma rajtx karozzi mimlin carbon fiber u kważi kollha suwed bħal ma rajna fl-2025 ma kien 2024. Le, fimni, jina biex nkomplu wkoll ngħid x'qed nistenna sfortunatament il-ħin u dak li hu, le qed nistenna naraw iktar close racing, qed nistenna naraw Russell kemm verament irid il-kampjonat issa, li nafu li Antonelli kapaċi jirrispondi, ovvjament minn naħa tiegħi qed nistenna illi għalmi illi Zach Brown u Andrea Stella jżommu kentom u naraw l-Orangio jirbħu għal minu tellaqqa waħda, bis nemmen li din is-sena l-McLaren u l-Ferrari se jkunu kif qed l-ewwel. Se jkunu huma li se jdeċiedu il-kampjonat fejn se jmur. Dan kien iva jew le qabel ma tina l-aħbarijiet. Hamilton x'nijat li ħajrtira f'Silverstone, qed li ħajħabbar li se jirtira f'Silverstone. Temminhom jew le? Mhux għalissa. Mhux għalissa. Tajjeb wisq. Mela, Scuderia Ferrer Club Birżebbuġa, Club News minnaħa tagħkom, naf li bat li xi ritratti ma sfortunatament konna tajt ħafna biex noħorġuhom, imma iva tajjeb li tgħidilna wkoll aħħar aħbarijiet minnaħa tal-klabb tagħkom. Iva, jiena kif dejjem nagħmlu nfakkar li aħna bħala klabb affiljati direttament mal-Ferrari, ċivana recognized bħala an official Ferrari Club, li għandna l-privileġġi kollha li għandhom klabb oħrajn tal-Ferrari. Għadna kif ġejjin lura tlajna xi membri aħna mill-klabb morna il-wek naraw is-6 Hours of Imola, esperjenza sabiħa immens, tqajna ma' drivers, kellna ċans li nitlu fil-garax tal-Ferrari, ġifieri kienet esperjenza sabiħa immens. Apparti minn hekk attivitajiet ma joqsux, rġajna kellna session karting, fejn again l-istess ħadna vera gost kunu l-membri aħna bejnietna ikonna dak iċ-ċans illi li naqdu fil-passjoni li għandna kollha għal motorsport u għal Ferrari. Jekk xi ħadd jixtieq jingħaqad mal-klabb tal-Ferrari, ovvjament hemm il-page tal-Facebook Scuderia Ferrari Club Birżebbuġa Malta, jista' jibgħat messaġġ hemmhekk u nikkontattjah lura bid-dettalji bħalissa għandna il-welcome kits deħlin mill-fabrika ta' din is-sena fejn again aħna bħala official Ferrari Club kull sena kull min jinkiteb jirċievi welcome kit direttament mill-fabrika, plus ovvjament avvenimenti oħrajn li torganizza l-Ferrari għal clubs fosthom factory tours ġewwa Maranello, ġewwa l-fabrika tal-Ferrari ġewwa Maranello u attivitajiet oħrajn marbuta mal-Ferrari tipo il-Ferrari Family Days, kien hemm il-maratona tal-Ferrari ġewwa Maranello ftit ilu, ġifieri ikun hemm ħafna avvenimenti mhux biss marbutin mal-Formula 1 imma Ferrari in ġenerali wkoll. Nexxina wkoll nitellgħu xi ritratti ta' tal-żjara li kellkom
fosthom ritratti mal-Prinċipal Fred Vasser, kien hemm ukoll xi ritratt ta' Antonelli ma nafx hekk telax, imma insomma mill-ftit tagħna provajna nagħmlu li nistgħu. Mela, grazzi lil Duncan, il-David u lil Wayne tal-li wkoll il-lejla inaqdu ma' dan il-programm. Grazzi kbira tmur l-sponsors tagħna, il-Katalan, AYABET, Paper Avenue, The Barber Room u Zaspuzo. Nħeġġukom biex tużaw is-servizzi dawn is-sinjuri għaliex indirettament tkun ukoll qed tgħinu l-Kamra Sportiva tkompli ttella programmi ta' livell. Dan il-programm minn hawn ftit ieħor ukoll se jkun qiegħed fuq il-YouTube channel tagħna, daqstant tinsewx titlu hemm tafsu subscribe ħalli ma titilfu xejn ukoll mill-kontenut kollu li noħorġu matul dan iż-żmien. Ovvjament issa l-istaġun tal-futbol lokali wasal lejl aħħar ukoll. Biss forsi nagħmel naqra żewġ avviżi żgħar ta' malajr. Ovvjament Formula Predictor jirritorna nhar l-24 ta' Mejju biex forsi intikom naqra wkoll ħjiel ta' sitwazzjoni kif hija bħalissa bejni u bejn Wayne. Wayne bħalissa għandu 14 punt kontra l-10 punti tiegħi. Voldiri għandi naqra x'naqdef biss ukoll se jkollna voldiri se nħabbulkom illi wara l-programm tal-Kanada iż-żewġ titlaq ta' wara se jkollna intellawhom forma ta' post dan għaliex ukoll Wayne se jkun ftit indispost għal daqstant ovvjament mhux se jkun nistgħu ntellgħu il-programm imma l-post tal-previżjonijiet tagħna se toħroġ xorta. Nar il-ħamis ikollna l-programm id-bassir miegħi u ma' Roberto De Brincat. Dak il-programm joħroġ ftit kmieni minħabba ftit qabel minħabba l-Eurovision ukoll qed nippjanaw li noħorġuh għas-7:30. Filwaqt li l-ġimgħa d-dieħla botta u risposta ser jirritorna nar it-3 ta' Mejju u mhux it-2-18 għaliex it-2-18 ħankun jien indispost, però il-programm se joħroġ l-għada fit-19 se jkun naqra twal mis-soltu, se jkun madwar sija u nofs jew 3/4, se nkunu qegħdin nittrattaw il-Malta Premier League illi ħajspiċċa nhar is-Sibt li ġej. U wkoll nista' nikkonfermalkom minn issa illi se jkollna magħna l-chairman tal-MPL, is-Sura Lanabela, fejn se nkunu qegħdin nagħmlu intervista jiena u Mark Xkembri fl-ewwel parti tal-programm biex ukoll nagħmlu naqra round-up tal-istaġun qabel ma mbagħad nistiednu xi ġurnalisti wkoll u jidħol magħna Joseph ukoll biex nagħmlu ir-round-up ta' l-Malta Premier League. Sakemm nerġgħu niltaqgħu fil-każ ta' tbassir nhar il-ħamis u fil-każ ta' botta u risposta it-3-19 ta' Mejju. Jiena Antonello Bela ma tfadal li xejn ngħidilkom ħlief grazzi tal-li l-lejla inaqadtu magħna, il-lejl tajjeb u ħudu ħsieb. Infakkarkom botta u risposta it-3-19 ta' Mejju bit-tema tkun il-Malta Premier League.